Il-Ministru Mirjam Dalli li responsabbli mill-ambjent kienet ċara ħafna f'kummenti li tat lil Net News fin qalet li ma taqbilx li għandu jsir żvilupp fiż-żona ta' Manuel Island. Ġbekki kienet l-unika membru tal-kabinet li ħarġet kompletament kontra iktar żvilupp u qed għal kollox dak li qal il-Prim Ministru nhar il-Ħadd li għadda. Żona li hija densa ħafna. U allura nemmen li meta inti jkollok żona li hija densa ħafna ma jagħmel sens li tkompli tagħmel iktar żvilupp u tittara kif tagħti kemm jista' jkun iktar lura lill-komunità. Il-Ħadd li għadda Robert Abela qal f'Manuel Island għandu jsir żvilupp li se jaħnu ta' kwalità. Dan meta n-nies qed jappellaw bis-saħħ biex f'din iż-żona jsir park nazzjonali. Ma jagħmel sens li tkompli tagħmel iktar żvilupp. Konvintu kolli dan il-proġett jista' joħroġ minnu żvilupp li jkun ta' kwalità. Il-preferenza tiegħi hija li kull fejn għandna artijiet pubbliċi li mhumiex mit-tifsa ma jiġux mit-tifsa. Intant fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq li Manuel Island għandha ssir park nazzjonali. Blaqdiet favur l-ambjent jilqgħu din il-pożizzjoni u jitolbu lill-Gvern biex jiddikjara li se jipproteġi lil Manuel Island minn kull żvilupp u joħloq park li jkun jista' jitgawda minn kulħadd.